Wieħed miż-żewġ proprjetarji tal-kumpanija McGill's, il-kumpanija li tħaddem it-trasport pubbliku fl-Iskozja u li kienet urid interess fit-tmexxija ta' trasport pubbliku f'Malta, kien skonta sentenza ta' 27 xahar ħabs fl-1997 meta l-qorti Croydon Crown Court sabitu ħati ta' frodi fil-VAT ta' €2 miljun u nofs. Sandy Easdale illum għandu numru ta' negozji li jmexxi flimkien magħhom fosthom il-kumpanija Skoċċiża McGill's li daħlu fiha war li skonta sentenza ta' ħabs. Il-proprjetarju ieħor Ralph Roberts li f'dawn l-aħħar jiem uża gazzetta Skoċċiża biex jattakka lill-Gvern Malti billi allega li ma sabx kooperazzjoni kien direttur maniġerjali tal-Arriva fl-Iskozja sa Marzu 2010. One News huwa infurmat li l-kumpanija Skoċċiża McGill's kienet fost l-ewwel mill-kumpaniji interessati li avviċinat lill-Gvern sa minn qabel ħarġet is-sejħa l-espressjoni ta' interess u ltaqgħet kemm mal-Ministru Joe Mizzi u mal-Kap Eżekuttiv ta' Trasport Malta. Minkejja li xliet lill-Gvern b'nuqqas ta' informazzjoni, il-verità hija li l-espressjoni ta' interess ġiet ippubblikata bid-dettalji kollha u kull kumpanija interessata kellha aċċess għaliha u l-libertà kollha li tara d-dettalji qabel tressaq l-interess tagħha. Barra minn hekk l-informazzjoni finanzjarja kollha li talbet il-kumpanija Skoċċiża ġiet anke pubblikata fil-Parlament, fosthom il-kontijiet awditjati tal-Arriva u l-Management Accounts tal-2013. Minkejja dan McGill's qalet li l-Gvern ma weġibx għal sensiela ta' mistoqsijiet li għamlet. Iżda kieku verifikat sewwa t-termini u l-kondizzjonijiet tal-espressjoni ta' interess kienet tirrealizza li l-Gvern huwa kommess li jwieġeb kull mistoqsija li ssirlu u li tkun relevanti fil-proċess sal-24 ta' Marzu li ġej, kif hemm spjegat f'sezzjoni 10 tal-espressjoni ta' interess. Barra minn hekk sal-14 ta' Marzu li ġej se tkun organizzata laqgħa biex ikunu kkjarifikati kwalunkwe mistoqsijiet relevanti. Tant kien qawwi l-interess li kienet uriet il-kumpanija fejn kienet anke bagħtet rappreżentanti tagħha Malta u għamlet laqgħa max-xufiera li kien hawn minħa l-impressjoni żbaljata li l-Gvern qed jitfajneħ fuqha. Dan meta l-Gvern la biss kien jaf li qed issir il-laqgħa u wisq anqas kien tal-barka tiegħu.